Fil-katakezi jeżistijaj waqt li hekk dejjem nirriflettu fuq il-bżonn tat-tiġdid tal-Knisja, bħalissa qiegħed nitkellem u nirrifletti magħkom dwar it-tema tas-salvazzjoni li hija fil-qalba ta' dak li hija l-fidi nisranija tagħna. Dik li anka l-istorja tal-Alla mal-bniedem sal-punt li aħna nsejħula l-istorja tas-salvazzjoni jew il-pjan tas-salvazzjoni. U f'din il-mixja li qegħdin nieħdu biċċa biċċa, tlaqna milli rajna x'huma s-sorsi dwar il-verità tas-salvazzjoni u rajna li huma l-kelma tal-Alla u tradizzjoni tal-Knisja. Imbagħad rajna s-sitwazzjoni kif inhi, tlaqna mill-qagħda kif inhi tal-bniedem li nistgħu niddiskrivuha bħala l-qagħda fid-dnub. Imbagħad rajna x'inhu d-dnub, id-dnub kif jammanifesta lilu nnifsu f'diversi dnubiet, rajna li d-dnub jiġi mill-qalb tal-bniedem u rajna x'inhuma il-konsegwenzi ta' dnub. Sissa rajna biex ngħidu hekk dik li hija il-bad news, l-aħbar ħażina, il-bniedem huwa midneb, il-bniedem hu fi stat ta' dnub. Issa ħa naraw x'inhi l-aħbar it-tajba eżisti, għaliex quddiem dan kollu Alla ma qatx bidejh magħluqa, bidejh fuq zaqqu iħares il-bniedem jitħassru u jaqfem. Imma naraw illi Alla jieħu l-inizjattiva quddiem din iċ-ċirkustanza tal-bniedem. Ekku dinha nixtieq illi tkun ħafna ċara quddiem għajnejna. Huwa dejjem Alla li għamel l-ewwel pass fil-ħajja tagħna. Alla għamel l-ewwel pass u li ħalaqna, ħadd minna ma talbu biex joħloqna, mhux vera. U l-istess mod huwa li jagħmel l-ewwel pass biex isalvana. U din nixtieq ħafna li jkollna din il-konvinzjoni. Il-fidi nisranija hija konvinzjoni, jew kif kien jgħid San George Preka, l-fidi hija persważjoni. Din il-persważjoni, din il-konvinzjoni li rrid ikollna f'dan mument illi Alla jrid isalva l-bniedem, ma jridux fiċ-ċirkostanza li qiegħed. Alla ma jridx il-bniedem fiċ-ċirkostanza ta' dnub b'dak kollu li spjegajt fl-aħħar katekeżijiet minn ma semhomx inħeġġu li jismagħhom. Eżistijej, aħna xi drabi anka meta pereżempju nġib biex nitolbu għal xi ħadd li huwa l-bot minn Knisja, l-bot minn Alla. Isna rridu nippruvaw nikkonvinċu lil Alla biex jeħenna lih biex jagħmel xi ħaġa. Il-mulej jrid, aħna rridu ikonna fil-qalb tagħna is-sentimenti li hemm fil-qalb ta' Kristu. Mhux isna qed nippruvaw nikkonvinċu lil mulej jagħmel xi ħaġa, il-mulej irid. U jiena nixtieqek illi llum ikollna dil konvinzjoni Alla irid isalva il-bniedem. San Pawl fl-ittra tiegħu Rumani kapitlu 5 vers 20 jgħidilna dil-kelma tant sabiħa fejn kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Fejn kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Vera nixtieqkom titalmuha bl-amment din il-frażi ta' San Pawl, meħuda mill-ittra Rumani kapitlu 5 vers 20. Fejn kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja, ġifieri jekk hemm 50% dnub, Alla 100% grazzja għax id-doppju. Allura anke aħna għandu ikonna din il-mentalità. Fejn naraw il-ħażen, mhux ingorru għal-ħażen, mhux naqtaw qalbna, mhux niġġudikaw, mhux nikkundannaw, mhux inkisru, imma nemmnu l fejn hemm dak il-ħażen, il-grazzja tal-Alla tkun twice as much, id-doppju. U din rridu nibdewha minn nfusna maħbubin tiegħi. Xi drabi nintaqa' ma' persuni li naqtaw qalbna minn nfusna quddiem l-istess dnub, quddiem l-istess djufija tagħna. Rridu nemmnu, mhux inħossu, nemmnu il-fidi mhix ħass.
Fidi mhix emozzjoni, il-fidi hija persważjoni li tgħid il-kelma tal-Alla huwa minnu, huwa verità. Jekk kotor id-dnub fil-ħajja tiegħek, ħatoktor fuq li toktor il-grazzja. Millek inti fil-passat tiegħek ħawwat għażis ħija uħti. Jekk inti salluma dek tħawwat u tiżbalja. Jekk salluma dek tipjana it-taħwit u l-iżbalji tiegħek. Jiena nixtieqek tagħmel għażla illi tħares lejn il-grazzja Alla x'irid jagħmel fik. Fej kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Aħna forsi ma nistgħux nimmaġinaw x'ġifieri din. Għax aħna t-tendenza tagħna hija dejjem li tibqa' tħares lejn id-dnub, lejn il-ħażen, lejn l-affarijiet li mhumiex f'posthom. Aħna hekk. Mentri il-bniedem ta' Alla, il-qaddisin, in-nies immexxija mill-Ispirtu Santu u suppost il-kol kemm aħna hekk. Quddiem id-djufija, id-dnub, l-żbalji tal-bniedem, il-ħażen tad-dinja li aħna naraw, aħna rridu ngħidu ma' Pawlu. Fej kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Proklama din il-kelma fuq liedek. Proklama din il-kelma fuq żewġek. Proklama din il-kelma fuq familtek. Flok noqogħdu ngħidu xaru każa, fiex wasanna, fiex waqajna, din Malta Kattolika. Flok ngħidu dal-kliem, ejjew ngħidu fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Din, anka fil-Knisja sistijaj. Meta fil-Knisja nisimgħu b'firdiet, meta fil-Knisja nisimgħu biskandli, meta fil-Knisja naraw affarijiet li mhumiex f'posthom. Ejjew nemmnu dil-kelma li fejn joktor id-dnub fil-Knisja se toktor fuq li toktor il-grazzja. Jiena nistqar magħkom meta nara t-taħwit. Nipprova li l-ewwel ħaġa li tinġi moħħi f'qalbi ngħid waw il-mulej se jagħmel. Hekk tkun il-mentalità tagħna. Din tkun il-mentalità ta' fidi. Quddiem it-taħwit, quddiem id-dnub, quddiem iċ-ċirkostanzi nibsa ngħid waw il-mulej se jagħmel. Għaliex Alla mhuwiex indifferenti u Alla ħadd ma jista' jirbaħlu fil-ġenerożità u fil-ħnina tiegħu. U x'ikun eżistijej it-taħwit tad-dinja, it-taħwit tal-bniedem, Alla dejjem għandu risposta. Alla dejjem. Risposta tiegħu tibqa' l-istess, il-ħnina tiegħu, Ibnu Ġesu. Ħarsu daqsxejn lejn l-istorja. Per eżempju, il-mulej mhux dejjem qajjem qaddisin fil-Knisja. Anka meta l-Knisja għaddiet minn żmien ibes, mhux dejjem qajjem qaddisin. Fil-bidu tal-Knisja kellna nies li ċaħdu l-Knisja u l-Kristu fil-persekuzzjoni imma qajjem il-martri. Meta l-insara wara li spiċċa l-martirju u reliġjon kienet nisranija ġiet kważi reliġjon tal-istat, u speċjali fis-sena 313 bl-editt ta' Milan ta' Kostantinu. Ġara, ħafna nsara bdew isiru nsara tal-massa. Allura ħajja nisranija bdiet tifjakka, għax kien jaqbillek issir nisrani. Il-mulej qajjem l-irħieb, qajjem il-Desert Fathers, qajjem il-monaċi, eżistijaj. Meta anka kienna biex ngħidu hekk dekadenza fil-Knisja, per eżempju fiż-żmien tal-Medjuevu, il-mulej qajjem il-San Franġisk, qajjem il-San Domingu. Meta kienna xizma fil-Knisja, in-naħa tagħna fil-West, fil-Punent, eżistijaj. Meta nqsamna l-Kattoliċi l-Protestanti, il-mulej qajjem il-Sant Ignazju, qajjem il-Kapuċċini, qajjem il-Santa Teresa d'Avila, qajjem il-San Ġwan tas-Salib, hekk il-mulej qajjem qaddisin fi żminijiet daqshekk jibsa fil-Knisja. Anka aktar riċenti eżisti meta kienna il-moviment pereżempju ġansenista illi kien wisq riġidu kollox huwa dnub, anka jekk tittowweb fil-Knisja kun jaħsbu qed tagħmel xi dnub. Il-mulej qajjem il-Santa Marija Margherita Alacoque li turina l-qalb ta' Ġesu. Fi żminijietna fi żmien il-gwerra bejn l-ewwel u tieni gwerra dinjija, meta d-dinja għaddiet minn dan it-taħwit kollu, il-mulej qajjem ir-rajja ta' Fatima bid-delitt tal-Madonna Fatima, jqajjem il-Padre Pio, eżistijaj, jqajjem il-Santa Faustina,
bil-devozzjoni li ħna nativina, raw iktar ma d-dinja daħlet f'taħwit, Alla dejjem wieġeb. Dejjem wieġeb, għax fej kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Eżistijaj. Anka f'pajjiżna, meta kellna njuranza reliġjuża, il-mulej għajjem il-Dun George. Eżistijaj. U tant anka għaddisin oħrajna u Malta. L-Ispiritu Talla jonfoħ. Aħna nikonna din il-konfidenza, nikonna din il-fiduċja. Maħbubin tiegħi. Meta għaddejna mill-ħakma komunista fl-Ewropa, il-mulej għajjem il-San Juan Paolo II, il-Papa Pollak, għaddisu mibki minn kulħadd. Araw eżistijaj, il-mulej dejjem wieġeb. U aħna nikonna fiduċja sħiħa li l-grazzja Talla tirbaħ il-ħażen. L-dnub m'għandux l-aħħar kelma. Alla jieħu l-inizjattiva ħalli jisalva d-dinja, jisalva l-umanità, jisalva l-bniedem fiċ-ċirkostanzi tiegħu u. Allura aħna irridu ngħidu il-mulejx qed jagħmel. Uħut minna għandhom il-kapaċità li dejjem jaraw Alla x'mhux qed jagħmel. U dak mhix fidi. Anzi dik hija diabolika. Għalli xi xitanu batu wassalna biex noqogħdu niġġudikaw lil Alla. Għax mulej mintix tagħmel hekk, mintix tagħmel hekk, mintix tagħmel hekk. Dik diabolika eżisti, takkuża lil Alla. L-Ispirtu Santu bil-maqlub jiftħilna għajnejna ħanaraw Alla x'qed jagħmel. Ġesu hekk jgħid jiena nagħmel dak li nara il-Missier jagħmel. Mela jekk aħna nkunu nies tal-Ispirtu, aħna naraw dak li l-Missier qed jagħmel u neħtlu fil-muvument ta' salvazzjoni li Alla qiegħed jagħmel. Għandna bżonn konverżjoni kbira ta' għax il-mentalitajiet tagħna xi drabi mhumiex tansara la vorja mamdin, alla vorja mmorru l-Knisja, alla vorja nitqarbnu, alla vorja nqerru. Ma narawx kif jara Alla. Meta ngorru fuq il-ħażen, meta niġġudikaw fuq il-ħażen, meta ma nagħtux tama quddiem il-ħażen, quddiem id-dnub tagħna u tal-oħrajn, maħniex fl-Ispirtu Santu. Eżisti. Fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. U kif kotrot din il-grazzja fil-pjan ta' Alla? Propju permezz ta' Ġesu. Meta l-Anġlu Gabriel, jew jekk kien Gabriel għax ma nafux biex inkun preċiż, iħollhom il-San Giuseppe u jgħidlu dwar it-twelid ta' Ġesu minn Marija, il-mara tiegħu, fil-verġinità tagħha. Dwar Ġesu jgħidlu hekk, inti semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu mid-nubietom. Mela Ġesu l-missjoni tiegħu ċara. Il-Missier bat il-libnu imwilet mill-Ispirtu Santu u minn Marija Verġni biex ikun is-salvatur tal-umanità. L-uniku salvatur tal-umanità. U biss ġi salva il-dal-poplu minn dnubietna. Mid-dnub, mela, id-dnub eżisti il-mulej. Ġesu għalhekk ġi biex jaqlana mid-dnub tagħna. Ġesu ma ġiex biex jagħtina good feeling. Ġesu ma ġiex biex joqgħod jagħmlilna xi entertainment. Ġesu ma ġiex biex joqgħod jagħmlilna l-wows u noqogħdu niskantaw u nistaġbu. Ġesu ma ġiex biex joqgħod jagħmlilna xi magic, xi tricks. Ġesu ma ġiex biex joqgħod ma nafx joqgħod jagħmel. Ġesu ġi salvana minn dnubietna. U l-koll kemm aħna rridu neħtlu f'qoxritna u nirrealizzaw li kull quddiem kull dnub f'ħajti personali, quddiem kull dnub fil-Knisja, quddiem kull dnub fis-soċjetà, aħna għandna bżonn il-Ġesu Kristu. U ġi salvana mid-dnubiet tagħna. L-ewwel u qabel kollox eżistijaj. Dak li Ġesu ġi jagħmel. Ġesu ġi jaffaċċja r-realtà ta' dnub u ftakru dak kollu li qed fuq id-dnub qabel. Spjegajt ħafna fil-fond x'inhu dnub. Nerġa' ngħid minn tilef dawk il-katekeżijiet jara kif jiddubhom u jismagħhom. Għax dan qed nitkellmu dak li fil-qalba ta' tal-fidi tagħna. Ġesu ġi biex jisalvana mid-dnub tagħna. Eżisti, għalhekk batu. Ma ġiex
xi rigal fuq Christmas tree. Ma ġiex b'xi tiżjin, b'xi ornament. Ġesu ġi salva id-dnub. Ġesu meta niltaqgħu miegħu irid jaffronta fina id-dnub tiegħi u d-dnub tiegħek. Ġesu jrid jiġi joħodha head-on kontra id-dnub tiegħi, id-dnub tiegħek, id-dnub tagħna wkoll, id-dnub tal-umanità. Bekk kotrot il-grazzja tal-Alla. Jekk Alla qabel fit-Testament il-Qadim inqeda bi profeti, inqeda b'nies magħżula li l-Ispirtu Santu niżel fuqhom biex jużhom, fir-rabta l-ġdida, fl-alleanza l-ġdida, fil-patt il-ġdid, kif kotrot il-grazzja tal-Alla? Billi Alla nnifsu jsir bniedem. Jista' joktor iktar minn hekk il-grazzja tal-Alla? Ma tistax. Jista' jħobbna aktar minn hekk li Alla nnifsu, t-tieni persuna tat-Trinità Qaddisa tieħu l-laħam, il-kelma li saret laħam, il-verbum dei caro factum est. Alla li jsir bniedem biex jitabba bid-dnub tiegħu tiegħek, isalbu mas-salib u jaħlisna. Dan hu s-Salvatur tagħna. Tista' l-grazzja tal-Alla toktor iktar minn hekk. U din eżistijaj ma ġraġ biċ-2000 sena ilu. Imma kull ċirkustanza ta' dnub, u nixtieqkom tifhmuni, għax Alla jiskandalizzana xi kuntant. F'kull ċirkustanza ta' dnub Alla jrid jinkarna fiha. Irid jinkarna fiha. Alla ma jitbejjetx miċ-ċirkustanzi ta' dnub tagħna. Alla jidħol fiċ-ċirkustanzi ta' dnub tagħna. Eżistijaj. Alla inkarna f'din id-dinja, hekk jgħidilna San Ġwan, kapitlu 3, vers 16-17, għax Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. Araw kemm il-darba l-kelma dinja tissemma. Eżistija f'żewġ tifrus. Għaliex? Għaliex Alla l-dinja ħabba. D-dinja midimba ħabba. Mhux iġġudika, ġifieri kundanna l-infern, iġġudika li hija żbaljata iva, għax Alla jagħti ġudizzju fuqna, però biex ifejjaqna. Jekk tabib ma jiġġudikax li int marida u li int marid, Alla qatt ma ħajfejqek. Għax aħna llum għandna din l-allerġija tiġġudikanix. Il-ġudizzju huwa indirizzat għal fejqan, mhuwiex indirizzat għal kundanna. Tabib jiġġudika li int marid biex jagħtik treatment. Issa jekk jiġġudika li int marid u jikkundannak għal mewt, hemmhekk taqta' qalbek. Alla qatt ma jikkundannana għal mewt. Il-mulej jiġġudikana biex ifejjaqna. Jurina l-ġudizzju tiegħu fuq ħajjitna biex niftħu qalbna beraħ għal dan it-tabib li jismu Ġesu li ġie biex ifejjaqna mill-marda li jisimha dnub. Minn din l-infection li tittieħed, din l-infection li tikonna minn ġewwa. Mulej ġi biex ifejjaqna. Eżisti. Ġi biex ifejjaqna maħbubin tiegħi. Il-dinja ħabba u ġi inkarna f'din id-dinja mhux ġo xi dinja oħra, din id-dinja mħawda, din id-dinja mudlama, din id-dinja li opponitu, din id-dinja bil-ħażin tagħha. Ġesu llum irid jinkarna, irid jidħol fid-dinja tal-business korrott. Irid jidħol Ġesu fil-gentlemen's clubs bit-taħwit sesswali li jkun hemm. Irid jidħol f'ċerti massage parlors bil-moda ġdida li nibdew ta' parsi bil-messaġġi u nagħmluhom vera u nispiċċaw bit-taħwit sesswali immaġinabbli. Ġesu jrid jidħol jinkarna fl-adulterji li għandna fi żminijietna, fil-lob tal-flus li qed ikisser familji, fil-ħajja ta' drogati. Irid jinkarna fil-prostituzzjoni, irid jinkarna. Eżistijaj, f'tant taħwit, fil-korruzzjoni li għandna fuq livelli differenti fis-soċjetajiet tagħna. Ġesu jrid jinkarna fit-traffikar tal-bnedmin. Ġesu jrid jinkarna fejn issir l-abort, fejn issir l-eutanasja. Eżistijaj. Ġesu jrid jinkarna fil-liġijiet illi mhumiex skont il-qalb ta' Alla. Ġesu jrid jidħol f'dawn l-ambjenti kollha, il-din id-dinja Ġesu jħobb. Jinkarna anke permezz tagħna, permezz tal-Knisja l-lum il-ġurnata.
Ma l-punt li nixin enfasizza li fej kotor id-dnub, għax dan kollu dnub li qed insemmi, il-grazzja tal-la toktor. U toktor kif billi jidħol Ġesu f'daw iċ-ċirkustanzi irid isalva l-bniedem. Eżisti. U għalinna jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja, u l-ħajja bil-kotra, San Ġwan kapitlu 10, vers 10. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja, u l-ħajja bil-kotra. Ġesu ma ġiex biex iħallina fil-mewt tad-dnub tagħna. Ġesu ma ġiex biex joqgħod jinformana li aħna midinbin. Ġesu ma ġiex biex jgħidilna biss li aħna żbaljati u qegħdin fil-ħażen u qegħdin fid-dnub. Ġesu ġi biex lilna itina l-ħajja fil-mewt tad-dnub tagħna. Eżisti. Dan hu Alla. Aħna rridu nħarsu lejn Alla x'qed jagħmel, mulej kontinwament ġej biex jagħti din il-ħajja. San Pawl fit-Tinitra Korintin kapitlu 5, vers 19 sa vers 21 jgħidilnek. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu. Bla ma qatt iżomm il-kont ta' dnubietom. U f'danna l-ministeru ta' din il-biberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġieħ Kristu. Ħallu lill-Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja tal-Alla. Kemm sabiħa l-espressjoni ta' San Pawl. Ħallu lill-Alla iħabbibkom miegħu. U jrid iħabbibna miegħu. Mhux aħna nitħabbu mal-Alla. Kollox jibda minnu. ħalluh il-mulej iħabbibkom miegħu. Int li qtilt, ħallih iħabbek miegħu. Int li qlibt l-mara u r-raġel, ħallih iħabbek miegħu. Int illi fit-testament li wettaqt se tifret il-luliedek, ħalli l-Alla iħabbek miegħu. Int li qiegħed il-qorti b'mod inġust, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li inti qed il-ħabs, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li qed fil-korruzzjoni, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li qed tieħu droga u tippuxja droga, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li qed tinqeda bil-prostituti, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li qed tmexxi l-prostituzzjoni, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li nqbad fil-pornografija f'dal-vizzju, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li qed tkisser ħajtek bid-droga, bl-alkohol, bil-lob tal-flus, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li tiġri man-nisa, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li qed tkisser iż-żwieġ ta' ħaddieħor għax qed tisraq ir-raġel ta' ħaddieħor, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li għaddej minn divorzju, minn separazzjoni, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Int li qed tikkawża dbatija fl-oħrajn, ħalli l-Alla jħabbek miegħu. Il-mulej irid jaghfir dan kollu, irid jidħol f'dan kollu, irid jaqgħadna miegħu f'dan kollu. Eżisti. Hija ħafna importanti li aħna nirrealizzaw dan Alla irid jidħol permezz ta' Ġesu, irid jieħu l-inizjattiva. U permezz ta' Ġesu, u permezz ta' Ġesu biss. Għax kif jgħid San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu Timotju kapitlu 2, vrus 5 sa 6, wieħed hu Alla. U wieħed hu l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, il-bniedem Kristu Ġesu, li tali ilu nnifsu bħala l-prezz tal-fidwa għal kulħadd. Ġesu biss. U ħadd iktar ma jista' isalva il-bniedem u l-bniedem tal-lum. Ġesu biss. U ħadd iktar. L-ebda politiku, l-ebda filosofu, l-ebda fundatur ta' reliġjon oħra, l-ebda persuna ta' aspirazzjoni, l-ebda kantant, l-ebda attriċi, l-ebda counselor, l-ebda assis, l-ebda papa, l-ebda esqof, l-ebda qaddis, ħadd. Ġesu biss huwa l-uniku salvatur tagħna. Eżistijaj, ejjew quddiem ir-realtà tal-ħażen nilqgħu din l-inizjattiva tal-Missier illi għax iħobbna fil-ħnina infinita tiegħu jagħtina lil Ġesu
biex ikun is-Salvatur tagħna, l-uniku triq, l-unika verità, l-unika ħajja. Jalla aħna nilqgħu mill-qalb fiċ-ċirkostanzi kollha li aħna dejjem minnhom il-Sidna Ġesu Kristu. Jalla ndaħluh fil-profond tal-qalb tagħna, fl-eruq ta' qalbna, anka fil-iqnet ta' qalbna fejn il-ħażen, mulej irid jidħol hemm għax irid jitrasformana minn ġewwa, irid jitabba bil-ħmiġ tiegħi u tiegħek, irid jibdilna, irid ifejjaqna, irid jasformana, irid isalvana, irid jagħmilna qattisin, irid jagħmilna żbieħ bħalu.